U aħna bħala gvern il-ħin kollu eżami u l-ħin kollu nġibu ej fl-eżamijiet. Nġibu ej għaliex mhux kif kienu jagħmlu ta' qabilna nibqgħu inħarsu ċassi lejn il-mistoqsijiet id-diffiċli u nġibu l-iskużi biex ma weġbuhomx, imma mmorru għall-eżami jistaqsuna l-mistoqsijiet l-aktar diffiċli u nagħtu l-aktar tweġibiet konvinċenti. Tweġibiet illi jikkonvinċu lil Maltin u l-Lawċin daqskemm jikkonvinċu lil barranin. Tweġibiet illi juru illi il-pjan illi għandna biex is-sistema imkisra illi uritna f'ħafna affarijiet nirranġawha qiegħed jirnexxi. Ejja nkomplu naħdmu flimkien. Ejja nuru li dan huwa l-aktar gvern ekonomikament kompetenti ta' kull żmien fl-istorja ta' pajjiżna. L-aktar gvern li qatt ħajkun ġab ġid għall-familji, li qatt ħajkun ġab ġid għan-negozji, l-aktar gvern li qatt ħajkun ġab xogħol lejn il-pajjiż, l-aktar gvern li qatt ħajkun żied il-pagi f'dan il-pajjiż. Dik hija l-istorja ta' dan il-gvern. Dik hija l-istorja ta' dan il-gvern. U allura ħbib tiegħi l-istorja ta' dan il-pajjiż speċjali ħadd kompli. Pajjiż speċjali illi iva darab konti jitorħos li ħadd ieħor kien jgħidlu impossibbli. Darab child care b'xejn li ħadd ieħor jgħidlu li kien ħadd fallih. Darab taxxi inqas li ħadd ieħor kien wiegħed u ma wettaqx. Dara bid-drittijiet indaqs illi ħadd ieħor kien jgħidlu illi ma jistgħux isiru. U għalhekk b'responsabbiltà wara sena forsi naħsibha li l-kap tal-oppożizzjoni ngħidlu ċaru tont, Simon Busuttil, int giddib. U dal-għodu qed nitkellem ma' ħabib tiegħi. U qed jgħidli paniku sħiħem fuq il-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista li jgħidu ma d-dubji għadhom hemm u l-affarijiet. Għalli Marja Santamè għalli dan ma kinux qed jarawha, għalli jiġifieri dawn għamlu kampanja ta' sena. Meta għalli ħsibthom għandhom xi ħaġa dawn. Għalli dawn ibbażaw ruhom allura fuq gidba. U taf xtejt din l-istorja illi tibbaża ruħek fuq gidba meta m'għandek assolutament xejn x'toffri u xtejt għal futur ta' dan il-pajjiż. U lil ħabib tiegħi kap tal-oppożizzjoni giddib u ħallil tal-verità ngħidlu illi xorta li tal-ħbiberija tiegħi tibqem. Tal-ħbiberija mhux għal wiċċu. Għax il-pajjiż fl-aħħar mill-aħħar min għandu r-responsabilità ma nistawx nibbażaw fuq graġis għax jekk isaħħal irjusu u nsaħħal irjus jien. Meħħajbati il-pajjiż u n-nies. U jekk
U jien nagħmillu appell. Ejja niġġieldu l-ġlieda politika. Ejja nkunu ibsin ma' xulxin politikament. Int żommni accountable u jien nżommok accountable. Imma l-ġlieda tkun ġlieda politika u mhux ġlieda maħmuġa. U b'responsabilità. Anki jekk ikompli jikdeb fuqi. Ir-responsabilità tiegħi bħala Prim Ministru hija li nara li dal-pajjiż kollu jimxi l qudiem mhux parti minnu. U għalhekk li t-taħbiberija tiegħi tibqa' miftuħa u jekk ma jridux hu hemm ta' madwaru li jriduha li t-taħbiberija. Ta' madwaru illi forsi qataw qalbhom illi jisma' minnhom. Ta' madwaru illi uħut minnhom huma kommessi illi jibqgħu fil-Partit Nazzjonalista imma iridu relazzjoni deċenti fil-politika. Ta' madwaru li uħut minnhom qed jiddeċiedu bħalissa illi jgħidulu saħħa u grazzi u jiġu magħna f'dan il-moviment. U għalhekk l-appell tiegħi. U għalhekk l-appell tiegħi lil kull waħda wieħed minnkom. Irridu niskopru mill-ġdid il-valur il-kbir illi kien tant b'saħħtu u li forsi rridu nammettu tnawwar fl-aħħar żmien li kellna dejna miftuħ imberaħ għal min mhux dejjem ħasibha politikament dwar bħalna u li qed jarsaq lejna. U naf l-iktar ħaġa faċli tibqa' tgħid issa ġej għax qed qegħdin fil-gvern issa hekk u issa hekk, imma niggarantilkom li hemm nies mill-kbir saż-żgħir illi sal-elezzjoni li għaddiet ivvotaw lil Partit Nazzjonalista u li qed jersqu lejn il-Partit Laburista u mhux biżżejjed li Joseph Muscat jgħidilhom merħba. Id-dover tagħkom, id-dover ta' kull waħda u wieħed minnkom lil kol flimkien lil dawn in-nies ngħidulhom merħba f'dan il-moviment. Merħba f'dan il-moviment. Għax dak huwa is-sisien il-kbir ta' kif ħatkun strutturata mill-ġdid it-komplija ta' dan il-moviment. ħaddieħor irid mill-ġdid l-aħmar u l-blu irid illi jdaħħal il-firda qed iħoss li n-nies ta' madwaru jitilquh u l-uniku ċans li għandu li jżommhom huwa li aħna ngerxuhom. L-uniku ċans li għandu li jżomm lin-nies ta' madwaru miegħu huwa li meta jibdew il-lejna ngħidulhom le tilqu lura. Dik l-akbar sfida. Sfida morali, sfida ta' kuraġġ, sfida ta' integrità, sfida imma li ħatimmarkana bħala pajjiż. Għax dak li bdejna f'dan l-4 snin il-wedit li għamilna ħankunu wettaqnihom.